Għal sena oħra, il-pjazza tas Siġġiewi inbidlet f'xena artistika għal-lejl ta' ħamis ix-xirka. Dan hekk kif il-Maltin u l-Awċin daħlu f'atmosfera solenni f'dan iż-żmien tal-festimazza. Fil-lejl ta' ħamis ix-xirka 1500 fjakkola ġew mixawla fi Pjazza San Nikola fl-attività tal-mixela bil-forma ta' salib u s-simbolu tal-Ewkaristija magħmula minn fjakkoli kbar bil-għan illi tinħoloq atmosfera ta' solennità. Apparti minn hekk saret ukoll fjakkolata mat-tela tas-salib tal-Olja li offrit spettaklu għal min attenda din l-attività. Il-tradizzjoni ta' mixela bdiet lura fl-1994 u issa issarraf attività annwali u sinonima ma' Siġġiewi. L-inizjattiva ssir b'ħidma konġunta bejn il-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi flimkien mal-każin Banda San Nikola u l-Grupp tal-Armar. Fost dawk li attendew għal din l-attività kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li jiltaqgħu mal-familji li kienu preżenti fil-pjazza f'dan iż-żmien tas-sena illi tant huwa għal qalb il-Maltin. Intant f'dawn il-jiem is-Siġġiewi raw ukoll varjetà ta' arti sagra tradizzjonali fil-Kappella ta' San Ġwan Battista fejn kull sena issir wirja li tissimbolizza l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu.